97% tal-pazjenti li rifsu l-adba ta' xi waħda mill-24 klinika fil-komunità li hawn f'pajjiżna jinsabu sodisfatti bis-servizzi li nataw u l-faċilitajiet li laqgħuhom. Dan ħareġ f'sondaġġ li jsir qabel u wara kull proġett ta' restawri jew binja ġdida li jsiru mid-Dipartiment tal-Kura Primarja, bil-għan li jkun hawn stampa ċara tal-effettività tal-proġetti u fejn jista' jkun hemm titjib. F'intervista ma' One News, il-Kap Eżekuttiv tal-Kura s-Saħħa Primarja Roseanne Camilleri fakret kif dawn il-kliniċi fil-komunità kienu jissejħu bereċ. Iżda fil-pandemija nbidel il-kunċett u saret trasformazzjoni sħiħa fil-mudell li kien jintuża. Illum dawn il-kliniċi għandhom tim multidisciplinarju ta' professjonisti li qegħdin hemmhekk għas-servizz tal-pubbliku fil-komunitajiet. Inkomplu naħdmu biex iktar niftħu minn daw iċ-ċentri għadna kemm ftaħna klinika ġdida dil-ġimgħa ġo li klin. Se jinfetħu oħrajn sal-aħħar ta' din is-sena hemm ipproġettati numru sabiħ oħra ta' kliniċi fil-komunità u biex nersqu iktar lejn il-poplu biex il-poplu jkunu qrib tiegħu iktar, ikun ikollu servizz ta' saħħa iktar mill-aqwa, iktar qrib ta' fejn jaħdem jew ta' fejn joqgħod biex dejjem inkunu hemm għal dak li jkollu bżonn. Dawn is-sondaġġi li bdew isiru fl-2018 meta ġew allokati 10 miljun euro mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali u l-Gvern Lokali għall-Kura Primarja jaraw ukoll is-servizzi fiċ-ċentri tas-saħħa u kemm il-pazjenti huma konxji tagħhom u sodisfatti bihom. Fl-aħħar xhur saru żewġ sondaġġi dwar iċ-ċentri ta' Birkirkara u l-Gżira wara li dawn it-tnejn ġew rinnovati u reġgħu infetħu riċentament ta' Birkirkara xahrejn ilu u tal-Gżira s-sena l-oħra. Fi żewġ ċentri kien hemm titjib notevoli fil-livell ta' sodisfazzjon mill-pazjenti bil-faċilitajiet li sabu u s-servizzi li ħadu. We achieved the quantum leap li ridna nilħu biex aħna nkunu nistgħu dejjem ikunu qrib il-pazjent, nagħtu servizz iktar aħjar, inkabru l-ekwità tagħna u dejjem nkunu nersqu qrib fejn irridu mmorru biex inkunu the first point of choice tal-pazjenti. L-istrateġija tal-kura primarja tinkludi wkoll il-bini ta' 3 ċentri ta' eċċellenza li dwarhom ukoll saru sondaġġi. Dawn iċ-ċentri ta' eċċellenza saru infetħu, iċ-ċentru tal-patoloġija tal-lingwa mitkellma mifrux maċ-ċentri tas-saħħa kollha, iċ-ċentru tal-eye screening fil-Furjana u ċ-ċentru tal-podjatrija f'Birkirkara. Anki hawnhekk is-sodisfazzjon tal-pazjenti huwa notevoli ħafna. U minkejja li l-mira ta' 3 ċentri intlaħqet, il-pjan huwa li jinbnew aktar ċentri ta' eċċellenza madwar il-pajjiż. Ħankomplu nżidu iktar ċentri ta' eċċellenza, għandna ċentru ta' eċċellenza wkoll ippjanat għal meta nirrifurbixxaw il-Cospicua Health Center li dak se jkun fuq l-obeżità u l-well-being, jaddressja l-obesity and well-being, u ċentru ieħor se jinfetaħ meta tinfetaħ il-Orme Health Center li huwa tad-diabete. Dak huwa mbagħad kunċett ġdid li nitkellmu għalih iktar tard, iktar l-qudiem.